Kull SMS jew telefonata tiswa 5 euro. Ejnu lil Selwyn, kif tista' ma tċempilx? Jiġu bl-uniformi tax-xitwa għal noqgħod narhom jerqu. Kull ma nagħmel kultant imboss waħda dik huwa verax. Kif aħna dan huwa Love Island. Dal-programm mhux hu Love Island, ma qobdu Dan, aħna naraw Love Island u l-għada nqumu ħażin naraw x'ħan nivvintaw għal Love Island. U inna nagħmlu għada xejn mhux ħażin. U intilek ħafna tqum ħażin ukoll. Imma, sinjuri, aħna nemmlu li b'dal-video kuljum qegħdin inxandru il-ferħ fil-fatt anka il-kummenti tagħkom pożittivi u x'naf jien jimlewna b'ċertu ferħ lilna wkoll. Ħafna. Infatti tant nemnu li qed nagħmlu ġid b'dan il-programm Love Island illi llum ħankunu qegħdin niġbru. Ħanniġbru d-donazzjonijiet. Infatti ħantellu n-numri għaw taħt, ħantellu n-numri għaw taħt biex niġbru Donazzjonijiet biex niġbru d-donazzjonijiet għal Selwyn. Għal Selwyn. Għal Selwyn. X'għamel Selwyn? X'mamilx Selwyn? Naraw. Selwyn, tfajjel minn l-isla li telaq il-kelb u l-ħajja tembarra biex ifittex l-imħabba. L-imħabba li jqis remote control tat-television, llum qed tara waħda, l-għada qed tara oħra. Daqshekk jeqleb malajr. Innutajna li Selwyn għandu kemm xejn tpinġija, però nnutajna wkoll li din it-tpinġija għadha mhix spiċċuta. Jista' jkun li Selwyn daħal ifittex ukoll l-20,000 euro biex forsi jagħlaq din it-tpinġija? X'beħsibu jpoġġi fuq li tarwiena li baqalu? Ejnu lil Selwyn jispiċċa tpinġija. Kull SMS jew telefonata tiswa 5 euro. Ejnu lil Selwyn, kif tista' ma tċempilx? U kif qed taraw is-somma ġabdiet tiela. Jħobbuh il-da Selwyn, vera tħobbuh. Infakkarkom l-iktar tard fl-aħħar tal-video se nrebħu wkoll ikla illum mingħand Hermanos. Ommi, is-sur Dudun x'reġa' qalu? Prova, inti raġġo? Iva. Ir-raġġo. Għas irrid ngħidlek raġġo, staqsini. Biex ngħidlek issew qed nibża nistaqsi. Le, tibża xejn għax il-mistoqsija wara kollox hija oħti l-erf. Aħna bekk nitalmu jiena lek jagħtaw biex nagħllem staqsini. X'reġu qalu, sur Dudun? X'ma qalux dawk l-os tal-Love Island jem nixtieq jintaxxalhom il-bżieq illi joħroġ minn ħalqhom. Ħajma, mela raġġo, isma' nisew. Isma' għax raġġi ħażin inta. Nofs il-birgu niknesbi għax ngħidlek. Mela, meta tħares lejn xi ħaġa inti x'tajt? Inħares, niċċassa jew nitwerreġ? Nitwerreġ. Jien imma biċċuċati li jgħidu hemm ġew dawk kieku l-kremi pakkjajnihom l-intelligenza nsejna nippakkjaw. Il-kelma niffoka ġieli smajta inti raġġo. Iva. Sewa. Ara qatt smajt dil ħajat il-kijjona waħa. Pero ħan nifoka fuq il-villa, deċidejt nagħmel hekk, mhux ħan nifokisja outside the villa. Nifokusjalu minn fejn l-ja ġaba. Tafx nagħmillu dat tifel jien naqbadlu r-retina. Tant nistreċċaħ kienu nibda natt il-barbecue biha, imma ħan ikkalma. Għanti taf se nagħmel biex nikkalma. Ħanibat email over the weekend lill-parents kollha u nġelli studenti ta' fejn għallem jien biex nhar it-tnejn jiġu bl-uniformi tax-xitwa għal noqgħod narhom jerqu. Aħdar is-sur Dudun, Aħdar. Aħdar. Imma nqilbu s-suġġett morru fuq Marie Christine. Mela ma' Marie Christine kellna din ix-xena partikolari fejn qabdet kutra għax jinek ngħidilha u bdew jaqbdu magħha fuq jekk tgħidix kutra jew kutra. Araw ftit. Jew di x'inhi? Di kutra. Kutra hej. Mhux kutra, dik jgħidu la gverta. Kutra. Gverta. Kutra. Kutra, kota ngħidġu. Kutra. Kota ngħidġu. Kutra ġejja bil-kutra. Men fejn? Mhux l-istess qed ngħidha. Le, kutra. Tawara. Kutra, hej, ma dik għandha l-dialett, kutra. Allura x'tajt? Kutra jew kutra?
Tajjeb li nispjegaw illi fil-Malti għandna dak li ngħidulu l-Malti standard, jiġifieri l-Malti l-iktar mifrux magħna l-Maltin, il-Malti li huwa formali li nużawh f'kuntesti bħal pereżempju l-edukazzjoni, imma mbagħad jeżisti Malti ieħor allura jeżistu ħafna verżjonijiet ta' Malti differenti. Għaw irħula, fosta pereżempju jenna fil-Gargur, hemm pereżempju in-Naxxar, Għawdex ukoll anke għandek irħula speċifiċi f'Għawdex. Illi il-marka tagħhom hija illi karkru dik il-U twila fi kliem bħal kutra. Bro. Kihom, kif int? Alright, bro. Alright, bro. Tajba xari, bro. Iva, tajba. Kilbija kalli ġurnata ħażina, bro. Minħabba Lenja? U le, xħabba Lenja ma tinkwetanix, bro. Jena kif noħroġ minna ġew, għalissu noħob maħħa, u bak kif noħroġ minna ġew, nintefa nsib wahda ħelwa noħob maħħa. Nix minkwetat, bro. Mela xed jinkwetak? Qed jgħidu li nintem, bro. Tajba xari. Ara kif jista' jkun, ninten, inkollu nindilek, bro, jien. Il-ħin kollu nimbed, kieku għazzommu dal-ġisem, bro. Il-ħin kollu nindilek. Issa huma jgħidu li ninten, kif jista' jkun, bro. Alright, hemm nies jintnu hemm ġew, jien kull ma nagħmel kultant imboss waħda dik huwa verax. Imma differenza bej il-bass u li tinten? Il-qaħba aqta. Qed tinten, bro. Il-Marelli, kif qatilna? Mela oċi u għaliħa xie għallu l-ismeli. Mela, sinjura rani fuqa għal raġunijiet ovvjanka ta' sanità fis-seba għada niltaqgħu. Tlaqna u tinsewx tajnuna najnu lil Selwyn sewa u kol intom ħatirbħu ikla minnant Hermanos jekk taqtaw kemm għandha saffi din il-burger sewa l-ewwel risposta tajba. Jirbaħ!